Ftit ġimgħat wara li kienet bdiet il-leġislatura tal-Gvern Nazzjonalista fl-2008 l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi kien iddeċieda li jżid il-paga ta' Edgar Galea Kurmi li kien jokkupa il-kariga ta' Chief of Staff. Min paga ta' skala 3 Galea Kurmi beda jieħu paga ta' skala 2 ekwivalenti għal 37,000 euro. Dr. Lorenz Gonzi għamel dan mingħajr ma informa lill-Parlament. Iż-żieda għal skala 2 tfisser ukoll li Galea Kurmi beda jirċievi 6,000 euro oħra bħala allowance. Skont il-Malta Today, Dr. Gonzi ġustifika din iż-żieda billi qal li Galea Kurmi kien kap tas-Segretarjat tal-Ministeri għal 10 snin. Il-Malta Today tikkwota lil Dr. Gonzi jgħid li x-xogħol ta' Galea Kurmi rrifletta l-bidla pożittiva li ż-żewġ leġislaturi ġabu lil pajjiżna. L-ordni ta' żieda fil-paga ħarġet ġimgħat wara d-deċiżjoni li kien ħa Dr. Gonzi f'Mejju tal-2008 rigward iż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa lill-Ministri. Fl-2010 l-membru parlamentari Laburista Justin Caruana staqsit lill Prim Ministru fuq is-salarji u l-benefiċċji ta' ħaddiema fis-segretarjat. Gonzi rrisponda billi wera d-dokumenti tal-ħaddiema sa' Ġunju tal-2008 14 il-ġurnata qabel ma Galea Kurmi kien ħa żieda. Skont dokument ta' Ottubru 2007 meta Galea Kurmi kien kap tas-Segretarjat ta' Gonzi dan kien jieħu salarju tal-fuq minn skala 3. Sena wara f'leġislatura ġdida li kien miżjud għal skala 2. Taħt amministrazzjoni ta' gvern ġdid kif ikkonferma anki l-Prim Ministru Joseph Muscat fil-Parlament, il-pakkett finanzjarju tal-kap tal-istaff preżenti jiswa b'10% inqas minn dak preċedenti.